Sinjuri, raġa wasal il-ħamis hawnhekk ninsabu nista' ngħidu issa fl-eqqel tal-Festa ta' Marija Reġina l-Marsa u għandna t-tieni programm, t-tieni u l-aħħar programm relatat ukoll anke ma' din il-festa l-ġimgħa li għaddiet kien hawnhekk magħna lill-Kappillan, anke wkoll lill-Clayton u llum għandna żewġ sa ngħidu hekk persuni oħra importanti wkoll għall-festa fil-komunità hawnhekk tal-Parroċċja ta' Marija Reġina. Nilqgħu fl-istudio sana lil Paul Karwana anki wkoll il-Kevin Camilleri li ħakunu qegħdin nitkellmu magħhom ukoll anki dwar ix-xogħol dak illi aħna sejħulu l-Kumitat tal-Festa. Lejla tajba ħbib tiegħek kif Lilek ukoll. All right. All right. Mela. Ninsabu fl-eqqel issa tal-Festa l-ħamis għada l-ġimgħa mbagħad il-weekend tal-Festa. Kif torganizzaw il-ħidma tagħkom tul is-sena biex tiġi preparata il-festa esterna? Aħna hawnhekk ħan nitkellmu. Mela, il-ħidma hija intensa ħafna fis-sens li biex torganizza festa mhux kemm taqbad torganizzaw bħal in-nies għalihom il-festa hija l-ġimgħa tal-festa ma l-festa hija sena sħiħa lejna. Fis-sens li x'intgħaddi l-festa jintrafa kollox, nanalizzaw x'mar tajjeb u x'mar ħażin u nibdew nippjanaw għall-festa ta' wara fej naraw x'nistgħu nagħmlu aħjar, x'nistgħu norganizzaw aħjar, x'ħan nagħmlu armar ġdid, xi proġetti ġodda ħan nagħmlu u x'attivitajiet ħan nagħmlu u x'budget iridu nofqu u x'budget ħajkonna flimkien mal-kaxxiera nagħmlu budget illi ovvjament xi nagħmlu dak il-budget iridu norganizzaw attivitajiet biex inkunu nistgħu niġbru l-fondi meħtieġa biex inkunu nistgħu nagħmlu festa bħalma qed nagħmlu din il-ġimgħa. Mela, semmejna li l-preparamenti jibdew kważi minn kif tispiċċa il-festa. Din nismaħħa f'ħafna affarijiet tal-karnival jgħidu li jibdew il-preparamenti b'mod immedjat, timijiet tal-futbol kif jispiċċa li jgħidu jibdew il-preparamenti. Din hija xi ħaġa li nifhimha jiena, però fl-istess ħin nibda ngħid ma nifhimix lanqas illa għaliex tura dak kemm għaddiet il-festa forsi tkun għajjin kemm fiżikament anke wkoll mentalment. Fiżikalment ikunu għajjinin żgur għax ħinijiet twal nagħmlu. M'għandix dubju, però l-aptit foskom kemm ikun qiegħed hemmhekk biex verament tibdew tippreparaw u meta għax aħna forsi l-kelma ġib l-għada. Metu dak il-perjodu, forsi fix-xahar ta' Settembru, jew fil-veru sal-kelma dawk il-jiem ta' wara l-festa. Ara. L-għada veru jien. L-għada tal-festa nibdew nżarmaw u għandna l-isbaħ xahar biex nżarmaw kollox. Għax fil-fatt fix-xalat aħna nagħmluha għax biċċa minna apart in-nies li mhumiex membri fil-kumitat jew attivi fil-kumitat imorru x-xalat all right. Però aħna l-għada it-tnej inkomplu biż-żarmar. Issa, mbagħad nibdew indaħlu l-affarijiet u mbagħad fil-weekend ta' wara ngħidu ħammorru nistriħu naqra. Fil-weekend ta' wara l-festa biex niftehmu. L-ewwel weekend ta' Settembru. Eżatt. U mbagħad inkomplu. Laqat, narġgħu nibdew il-laqgħa x'mar tajjeb, x'mar ħażin, x'nistgħu nirranġaw biex inġibu aktar nies dejjem. Kevin, meta ngħidu x'mar ħażin. X'jista' jmur ħażin? Ifhimni ħażin. Jew mhux forsi ma jmurx tajjeb daqskemm wieħed. Eżatt, forsi ma marx tajjeb daqskemm forsi ħsibna jew x'għamilna xi ħaġa pereżempju fuq in-nar. Stajna għamilna hekk, stajna għamilna xi ħaġa aktar aħjar milli għamilna pereżempju. Anke nieħdu l-feedback. Eżatt, Nieħdu l-feedback tan-nies fis-sens isma' din l-affarijiet li għamilna oġbithom in-nies, m'oġbithomx, jekk oġbithom x'nistgħu nimprovjaw aktar fuq li għamilna jew inkella di ma tantx intlaqtet man-nies, x'nistgħu nagħmlu biex in-nies nolqtuhom. Nippruvaw dan nibdew nanalizzaw aħna illi x'nistgħu nagħmlu biex inkomplu inkabru l-festa u mmexxu aktar il-festa il qudiem. Fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-iskop tagħna ewlien illi mmexxu l-festa l qudiem. X'inhuma l-akbar sfidi li ssibu? Naħseb jista' jaqbel miegħi Kevin ukoll. L-ikbar sfidi huma finanzjarji bħal ta' kulħadd, l-ispejjeż huma enormi, iktar ma tmur kif kulħadd jaf l-ispejjeż qed jikbru ħafna f'kollox fejn jidħol kollox qed nitkellmu fejn tidħol banda, fejn tidħol armar, fejn jidħol nar, insurance għax tagħmel insurance għax tkun kopert fl-aħħar mill-aħħar. Kollox u naħseb dik hija l-ikbar sfida. Apparti minn hekk aħna narmaw id-dawl kollu wkoll tal-parroċċja kollha.
dik sfida oħra u. Ġifieri d-dawl mhux qed tikruh bħalma jagħmlu ħafna parroċċi, Dawl huwa kollu Mhux tal-li personali tal-kumitat, ġifieri jarmaw il-kumitat, il-membri tal-kumitat kollha. Mhux tal-li ma nikruħx, tal-li aħna nikru d-dawl għal-miliet il-Kunsilj jafdanna narmaw triq partikolari li dis-sena ħadkun it-triq tal-Knisja narmaw il-dawl tal-miliet. U apparti hekk, grazzi tal-fiduċja tagħhom il-Valletta Waterfront narmawlhom id-dawl tal-miliet ukoll. Li bis-saħħat hekk inkunu qed inġibu parti mill-fondi għall-festa. Ovvjament. Aħna eżatt, aħna għadmu volontarjament, ovvjament, bħalma jaf kulħadd. U ħin minn tagħna naqsuh minn mal-familja. Plus li naħdmu ġili noħorġu flus mill-but ukoll. Dik oħra wkoll. Wieħed jista' jimmaġina. Mela, il-ġimgħa l-oħra tkellimna wkoll li l-komunità dejjem qed tiċkien fin-numru. Sfortunatament. Apparti hekk ħafna nies anke semmejni aktar kmieni wkoll fil-programm min ikollu min jaħdem għal ġob tnejn jekk mhux tlieta, ħafna nies qattaw il-ftit li ħin li jkollhom qattaw aktar mal-familja, però kif tinvolvu intom il-komunità? Mod partikolari wkoll anke meta tkun risqa l-festa. Fimni, nipprovaw ninvolvu kemm nistgħu ta' attivitajiet speċjalment. Ninvolvu n-nies anke ta' barra. Nagħmlu attivitajiet soċjali li biex tipprova tiġbor kemm il-kbar u kif anke żgħar. Sibu konkurrenza. Daqqa sib skont il-perjodu li jsir ifhem dawn possibbli biex torqod il-kulħadd. Skont ix-xhur. Pereżempju waħda fimt, mhux dejjem l-istess. Però meta tħares lejn sena sħiħa, intkom għattu aktar kbir tevalwaw dak li seta mar ħażin u dak li mar tajb fil-festa, però meta tħarsu lura lejn sena ta' ħidma. Kunt tajt li orrajt qatt min kuntent, dejjem irid iktar, però kuntenti bl-ammont ta' konkurrenza u ta' kemm in-nies qed jikkontribwixxu. Ara biex il-kelma kontent, iktar ma jkollok iktar aħjar. X'iktar ma jkonkorru nies, iktar huwa ta' soddisfazzjon kbira lejna illi tajt in-nies qed ikollok feedback. Nies jiġu. Imma iktar ma jkun hemm iktar aħjar. Apparti hekk aħna qed nippruvaw ninvolvu ħafna liż-żgħar u lit-teenagers għat-tali raġuni li huma l-futur tagħna. Fil-fatt nippruvaw norganizzaw anke fil-miliet jiġi organizzat parti għat-tfal biex naqdu l-tfal u jifirħu maħna, fil-karnival jisir parti ieħor, fl-għajt jisir parti ieħor għat-tfal. U fil-festa, t-tnejn tal-festa bħalma minna t-tnejn li għadda, saret il-festa tfal, li kena konkurrenza tajba li Nippruvaw l-aktar li nimmiraw, mux għax l-anzjani huma importanti fis-soċjetà, għax fl-axħar mill-axħar huma l-pionieri tal-festa tagħna. Però żgħażagħ importanti aktar. Imma żgħażagħ huma importanti aktar, x'iktar ma tressaq żgħażagħ lejk. Iktar tkun tista' tissoda u ngħidu hekk tissoda u tkabbar il-festa kemm dak li jixtiequ. Naħdem għalih ħajsibuh ta' warajja. Ta' warajna, eżatt. Mela, li huma l-attivitajiet jew tradizzjonijiet partikolari li taħsbu jagħmlu l-festa unika fil-lokalità tal-Marsa? Tradizzjonijiet, ifhem. Il-festa hija tradizzjoni minn nfusa, ġifieri dal-aħħar l-iktar minn 10 snin bħala marx tal-ġimgħa qed nissudawh. Il-bieraħ l-erba' bdejna xi ħaġa ġdida li morna tajjeb għall-ewwel darba morna tajjeb. Kienna tikka banda u fi Triq ta' Knisja biex mhux tipprova allegratna flimkien. U s-sajka alla jrid nhar is-sibt ukoll ħajkonna banda oħra fi Triq ta' Knisja għax aħna it-toroq huma importanti ma aħna nemmlu l-qofol tal-festa hija Triq ta' Knisja li tipprova żomm ħajja Triq tal-Knisja. Ħalli dak li jkun tresqu lejn il-Knisja u fl-istess ħin nkunu bħala familja waħda. Bħala għada jkun għalina jkun bħala xi ħaġa tradizzjonali. Il-lejla id-doq-banda Marija Reġina għax minn dis-sena nistgħu ngħidu li l-banda Marija Reġina ħatibda ddoq il-ħames u l-ġimgħa l-lejla u għada. Titla fl-lejla ħar tal-Marx titla l-vara tal-Madonna fuq il-kalonna li f'nofs ta' Triq Tiżwart tal-Inkoronazzjoni u bħala għada jkun hemm Blazing Lights fej
ikonna Huwa l-qofol jisu. il-qofol, wara l-marċ konna Il-show tan-nar. il-show sinkronizzat mal-mużika, flimkien ma' DJ Su u Justin. Nselli għalija minn hawnhekk ex-kollega. Nsellu dejjem għalija. U ħajkun hemm dis-sena wkoll Justin doq is-saxofon biex jammalgamaw flimkien. Tajjeb, proset. Mela, kif qed tevolvu u tiġġeddu biex fil-programm estern tal-festa tattiraw aktar nies speċjalment li żgħażagħ. Naf li dak kemm semmejt li dawn l-attivitajiet, però meta tpoġġu fuq il-mejda. Partikolari sa mill-ġimgħa d-dieħla wara tkun għaddiet il-festa u tibdew taħsbu fil-festa tas-sena d-dieħla. X'jibda dejjem minn moħħkom biex tattiraw aktar iż-żgħażagħ? Għanna naraw xieċtu użzaza, għanna nazaru kol ġifiri, nistaw għanna dak l-element li jisna nifmu iż-żazax, bħala komitat huwa zazuħ, ġifiri dik huwa ta' vantax li għandek komitat zazuħ, moħ miftuħ u jifhem iż-żazax. Naraw xieċtu użzazax veru, isma żazax illum il-ġurnata xjoġobhom. Importanti li li żomm tradizzjoni li għandek x'taqsam mal-festa, ma tistax tmur over mill-festa, x'dej fl-aħħar mill-aħħar hija l-festa. Anka flatta xogħol pereżempju tgħidli xogħol. Aħna il-festa tinvolvi ħafna xogħol, ħafna xogħol, speċjalment fil-maħżen, aħna u narmaw. Nippruvaw, nżommu dik kif tajda. Laqda bejnietna. Mhux ġejt biex taħdem, ġejt biex tieħu pjaċir. Qed tifhem, mhux ġejt eżempju xi dwejja llum ħanamlu dik, ħanirdu kemm ħambatu biex. Il-motto tagħna ejja uħu pjaċir. Eżatt. Ħadbati għax ma tistax li m'intix ħadbati, imma ejja uħu pjaċir magħna. Ejja uħu gost magħna, mhux ejja ħalli tajt jiena sejjer biex ħanitbaż wara x-xogħol. Jekk inti tiflaħ tagħmel saw, għamel saw, paħdejna u wieqaf. Importanti li nieħdu pjaċir flimkien. Ġifieri minn hawn nħeġġeġ ikun hemm xi żgħażagħ. Nħeġġeġ ma jiddejqux. Antiċipajtni għaliex kont ġejja lija. X'messaġġ ħatatu lil dawk iż-żgħażagħ li forsi speċjalment dawk it-teenagers li forsi qegħdin jikbru issa jixtiequ jibdew ikunu aktar attivi u forsi iħossuhom daqsxejn jibsa biex jagħmlu l-ewwel pass. Fejn jistgħu sibukom mhux messaġġ ċattatu lil dawn iż-żgħażagħ. Sibuna l-ħdej il-knisja x'aħna l-imħażen tagħna l-ħdej il-knisja kuljum hemm, ġifieri. Speċjalment da żmien. M'għandhomx għalfejn jaraw il-kumitat tal-festa huwa sejjer biex naħdem, kumitat tal-festa jagħtihem biex ninaqdu flimkien, insiru familja waħda, għax fl-aħħar mill-aħħar speċjalment fix-xahar tal-festa familja waħda tiġi kuljum flimkien. U tiġi hemm biex tieħu pjaċir. M'intix ġej hemm għax-xogħol biss, ħaniġu hemm biex nieħdu pjaċir. Nagħmlu ċajt bejnietna li ma jweġġa l-ħaddejja. Importanti. Ġifieri importanti li ma weġġaw il-ħadd bi kliemna, da ġifieri mhux dik l-iktar ħaġa importanti. Jiġu jingħaqdu magħna, jieħdu pjaċir magħna, more than welcome. Mela, Kevin u Paul il-ħin huwa l-għadu ta' kulħadd. Sfortunatament. Fit-tieni parti ta' dan il-programm ħankun qegħdin nitkellmu ma' Sur Elton Tewma, l-President tal-banda Marija Reġina. Nixtieqkom twasslu l-awguri tagħkom għall-festa. Nawgura l-festa tajba l-Marsin kollha, minn tarf sa tarf, m'hemmx tisfelu ta' fuq, ġifieri. Ejjew ngawdu l-kol flimkien, ħaneħdu pjaċiru kif nagħmlu kull sena. Il-awguri tiegħi l-istess nilaqgħod ma' Kevin, direttur maniġerjali tagħna, li by the way għadu kemm laħaq dis-sena. Nixtieq nifraħlu. Grazzi. Nixtieq il-festa tajba lil Marsin kollha, fl-aħħar mill-aħħar il-kol Marsin. U fl-aħħar mill-aħħar il-festa tajba u nirringrazzja lill-familja tagħna li tant jieħdu paċenzja, speċjalment f'da żminijiet is-sagrifiċċju kbar li jagħmlu magħna huwa kbir. Mela, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Kif ċennajna wkoll anke fit-tieni parti ta' dan il-programm jiġifieri minn hawn. U ftit ta' sekondi oħra ħajkun magħna lis-Sur Elton Tewma. Mela, senjuri, nilqawkom għal din it-tieni parti tal-programm speċjali wkoll anki fl-okkażjoni tal-Festa ta' Marija Reġina fil-Marsa li issa kif aċċennajna wkoll qegħdin fl-eqqel tagħhom. Bażikament fadal il-lejla mbagħad l-aħħar 3 ijiem u kif tkellimna diġà wkoll għal din it-tieni parti tal-programm ħankunu qegħdin nitkellmu ma' ħabib antik tiegħi. Ma' persuna li aktar mill-ħabib qisu iktar bħala ħejja. Sur ħanajlek sur ta' illum hawnhekk, is-Sur Elton Tewma President tal-Banda Marija Reġina fil-Marsa. Kif aħna Elton? Orrajta Manuel, orrajta sur jien għalik qatt ma nkun sur jien għalik ħabib dejjem.
Mela, ninsabu fil-festa nimmaġina li biżi ħafna bħalissa u ġvera, però ħammurru naqra lura matul is-sena u kif tkunu qegħdin taħdmu bl-attività matul is-sena u x'inizjattivi tieħdu biex iżommu l-interess fost il-membri. Fibni, għall-attivitajiet aħna qis li parroċċa tajjeb hija parroċċa mhux daqshekk kbira, allura l-attivitajiet tagħna huma naqra ristretti. Imma nagħmlu li nistgħu, ġifieri nagħmlu eżempju aħna nagħmlu fil-ġimgħa l-kbira, norganizzaw fil-ġimgħa l-kbira, nagħmlu affarijiet tal-apostli u affarijiet minn dawn ġifieri, norganizzaw l-inbjaw dawn l-affarijiet ta' ħelu. Ikonna pasta night matul is-sena, ġifieri li konkorru naqra nies mhux ħażin għaliha wkoll. Tajjeb, fil-milid nerġgħu nagħmlu anka il-prasepju, nagħmlu prasepju qudiem il-każin, ġifieri, u għandna bħala komitat, ġifieri bħala komitat u anka membri oħra, ġifieri kulħadd jagħti d-daqqat tiegħu, kulħadd anka għandna helpers, jiġu helpers minn barra l-parroċċa wkoll jiġu jtuna daqqatit għax baqgħu iħobbuna, ġifieri kemm mill-żejtun, kemm anka mill-Marsa Temm isfel, ġifieri ngħidulhom ta' Trinità aħna. Nisħor rajt ħafna li għandna relazzjoni tajba ħafna magħhom, ġifieri. U ngħaddu kif nixtiequ. Ġifieri hawnhekk qed tgħid li inti Eltin illi l-għajnuna ma ssibux biss minn nies li huma jgħixu fil-parroċċa, però tasal ukoll anke minn persuni li lin. Iwa, eżatt. Għandna nies li kienu fil-kumitat, m'għadhomx fil-kumitat marru joqgħdu ġora ħaliħor, ġifieri. Nies anke li ma kinux fil-kumitat, anke bandisti li huma friend ħafna magħna, ġifieri, bajna b'atmosfera sabiħa nitkellmu, nibagħtu lil xulxin, nsaqsu lil xulxin, kulħadd, ġifieri nippruvaw nagħmlu l-ħaġa tkun reċiproka, anke li jkollu bżonn xi ħaġa u nippruvaw ngħinuh il dak li jkunu. Kif taqbattajt, ħaġa sabiħax, inti tkompli ma dak li jkun ikollok nies anke li mhumiex minn ġol parroċċa tiegħek, tkun għaddejt tajjeb magħhom, hija ħaġa sabiħa, ġifieri u alla ma jkunux huma. Xi ħaġa li tik sodisfazzjon. Eżatt, għax aħna kif qed ngħidu aħna kull medin seba' minn nies fil-kumitat, ġifieri b'dawk in-nies nistgħu nimxu l-qudiem min itina daqqatit. Però meta tħares lura ngħidu matul is-sena. Eltin, kemm int kuntent bil-konkurrenza u bl-għajnuna li ssibu mhux minn dawn is-seba' membri jew minn dawn il-ftit nies illi semmejt illi huma minn barra, issibu għajnuna oħra minn nies fil-parroċċa kuntent jew kellha tixtieq aktar nies illi jersqu lejn il-każin, u meta ngħidu jersqu lejn il-każin mhux sempliċement marru sal-każin jieħdu birra, però li jagħtu l-għajnuna tagħhom lill-każin. Aħna bħala komitat nsibu għajnuna, mhux ma nsibu, mhux daqstant, għax il-parroċċja hija restritta. Ħafna kif taf inti, Manuel, ħafna ngħidu ta' żmienna ħarġu mill-parroċċa. L-imħabba tagħhom baqgħet hemmhekk, imma jibsax kulħadd bil-familja u fajt minn da. Imma aħna anke nsibu anke għajnuna mill-kumitat tal-festa, il-kumitat tal-peġin, tal-kor. Kulħadd jipprova jagħmel mill-lista. Fimt? Imma xorta ġifieri xorta hemm minn fej ikonna dik in-naqra iktar kuraġġ biex nistgħu nimxu l qudiem. Imma jien ma naqtax qalbi tajjeb la jiena asħabi tal-kumitat bli jkun hemm tittaħdem inkella ma tasalx. Ekku. U kif taħdmu fl-imkien bejnietkom biex tiġi koordinata l-attività mużikali fil-programm tal-festa? Aħna nagħmlu laqat mal-Kumitat tal-Festa, ġifieri mhux laqgħu tnejn ġifieri u nitkellmu, imma dejjem wasalna mal-ewwel ta' ġifieri eżempju nitkellmu kif ħaddi fit-toroq, nitkellmu fuq il-ġranet, eżempju dis-sena bdilna l-ġranet. Soltu konna ndoqqu l-erba', il-ġimgħa u l-ħadd aħna. Sa dis-sena ħandoqqu l-ħamis, il-ġimgħa u l-ħadd. Lejla ġifieri għada u nhar il-ħadd. Eżatt. Nhar il-ħadd filgħodu. Eżatt, u hekk biftejjem magħhom tajjeb għalina, tajjeb għalihom, anke inti iktar ma tersaq il-ġewwa lejn il-festa, iktar ikun hemm nies jikkonkorru. Allura tilqa' d-domanda tan-niesu. X'inizjattivi jew proġetti ġodda qed taħsbu għalihom jew inkella li diġà qegħdin isir xi xogħol fuqhom? Bħalissa għaddejjin bi proġetti bil-fondi tal-Art Council. Għeddin namlu ħafna affarijiet, eżempju, nixtru strumenti, nirranġaw, affarijiet li nistajna nitlu fihom bħala fondi tajjeb. Nixtru affarijiet tal-mużika, nixtru libretti, nixtru anka armar.
armar fis-sens tal-kelma bħal tip ta' bnadar, bandalori. L-sebbaħ fi żmien il-festa speċjalment. Tista' tuża s-sena kollha li qed nagħmlu, imma fi żmien il-festa fis-sajf għax huma daw fetta x-xitwa u ma ħassra toħroġ fix-xitwa b'dak il-maltemp biex jitqattawlek. Tajjeb. U qed naħsbu wkoll għandna inizjattiva oħra għaddejja mill-Aġenzija Żgħażagħ qed nistennew l-approval tagħha u ħajkonna biex nagħmlu renovation fil-każin. Għamilna ħafna renovation sax daw l-aħħar 12 sena li ili fil-komitat jien ġifieri biss il-faċċata dorni 4 darbiet. Ġifieri u taf inti meta ddur faċċata kbira. Mux għax għandna każin kbir, dal-faċċata kbira. Faċċata kbira. Faċċata kbira, allura tirrikjedi ħafna spejjeż, tirrikjedi ħafna flus u blajnuna ta' daw l-affarijiet inħarsu l-qoddim biex nagħmluhom. Aħna rridu lil dak li jkun nattranuh lejna aktar ġifieri u anke liż-żgħażagħ ma tihom xi ħaġa biex jieħdu pjaċir biex jaraw ara ħaġa sabiħa għax inti ma tistax teqpa' l-antika tiddejjem titmur għall-modern. Biex tiġbed aktar ukoll il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Warajk semmejt l-ispejjeż bla dubju naħseb illi l-akbar biċċa u ġiħtaras hija l-ispejjeż. L-ispejjeż speċjalment l-ispejjeż biex taqla l-bandisti għall-festa. Il-bandisti m'għadhomx il-kwantitajiet li konna nsibu qabel, ġifieri biex taqla l-bandisti tirsisti, għandna l-min jaqla l-bandisti ġifieri wkoll bħalissa qabel ma ġejtaw fil-fatt konna għandna qed nirtokjaw għax dejjem janqsu lek xi wieħed l-emmulaw u biex issib naqra diffiċli, fimt? Jiena xi ġranet ilu propju fil-festa ta' San Gaetano tal-Ħamrun kelli programmi oħra simili bħal dawn u bdew diskussjoni kienet l-istess ħaġa wara l-COVID il-bandissi naqsu u kemm qed tkun problema wkoll anke biex isibu il-bandissi mod partikolari ma tal-festa tinsert għalek ukoll ma' diversi festi oħra fi bliet u rħula oħra. Elton, jiena ma nafx jekk għandek xi ħaġa oħra xi żżid, naf li qiegħed fuq ix-wik biex tkompli mal-banda tal-lejla. Nixtieq ngħidlek jiena li veru kif għadt inti fil-festa tal-Ħamrun kien hemm u tqajt anke miegħek ġifieri, veru hija diffiċli wara l-COVID ħadna spinta differenti. Imma fimni, tipprova tagħmel li tista', bliem tittinqeda u nħarsu l-qoddim. U jiena kuntent ħafna fl-aħħar mill-aħħar li ġejtaw, qajt ma' ħabib tiegħi u għamilna din l-intervista. Din hija waħda mill-isbaħ ħaġa li stajt ikolli jiena. Proset, kien il-pjaċir tiegħi wkoll li rġajt rajtek għalkemm naraw lil xulxin mhux ħanajt sikwit, però niltaqgħu b'mod regolari. Elton, żgur niltaqgħu nhar il-ħadd issa, neħdu tazz-ilma flimkien. Jiena nawguralek ħafna il-festa tajba, grazzi minn qalbi ta' xogħol li tagħmel inti u l-kumitat tiegħek. Jiena il-banet fil-Festi Maltin nammirhom ħafna. Jiena persuna tal-banda. Il-banda hija il-qofol ta' kollox issa ngħidu hekk fil-ċelebrazzjonijiet esterni tal-festa. Inħallik billi twassal l-awguri tiegħek. Mela, minn hawnhekk nixtieq nawgura lil Marsin. Il-Marsin ovvjament għax il-festa tal-Marja Reġina, tal-ġixnaħat, għax jitilgħu wkoll dejna. Tal-madwar ħafna. Il-Maltin kollha, aħna festa imdaqsa neħdu pjaċir ħafna għax bin-naqra li nagħmlu kuntenti. Dejjem looking forward, imma l-awguri tiegħi jmur il-kulħadd bil-kappillan tax-xogħol li jagħmel, il-kumitat tal-festa li blaqeta ma jafx jarma u jagħmel li għandu x-xogħol, naf xi ġifieri għax jiena kont fih ukoll, tajjeb, u nawgura lill-kumitat tiegħi inħarsu l-qoddim u nibqgħu dejjem ma' qudiem flimkien naħdmu għal-ġid ta' Marja Reġina. Grazzi ħafna mela. Save the best for last jgħidu ġveru spiċċajna hawnhekk bis-sur tewma il-programmi tagħna. Sinjuri, b'dan il-programm wasanna biex ħankunu temmejna żewġ programmi speċjali relatati mal-Festa ta' Marja Reġina u anke wkoll tul il-jiem li għaddew kemm nhar il-ġimgħa anke wkoll nhar is-sibt aħna bħala Media ta' Radio 105 xandarna b'mod dirett il-ħruġ tal-Madonna u kollu anke l-inaugurazzjoni tal-pittura li kien hemm fil-Knisja ta' Marja Reġina nhar
ġimgħa illi għaddiet kien ta' pjaċir għalina li naħdmu wkoll ma' dawn in-nies b'qalb kbira u tajna wkoll anki l-input tagħna bil-medja tagħna fejn stajna nawguraw il kulħadd il-festa tajba u nħeġġukom tgħinu kemm jista' jkun ukoll anke lil dawn in-nies. Kull għajnuna b'mod jew ieħor dejjem tot. Grazzi u l-festa tajba lil kulħadd. Grazzi.